Il-Moviment Kattoliċi Iva ġdritt jgħid li ma jistax ikun favur stat li imponeri daħsibu prattika ta' twemmijiet fuq ċittadini. Il-Moviment jgħid li anke jekk bħala Kattoliċi nistgħu nkunu kontra d-divorzju, bħala Kattoliċi wkoll għandna dmir li fir-referendum nivvutaw Iva d-divorzju. Huwa biss vot Iva li jista' jgarantixxi rispett tas-salut tad-dinjità u d-drittijiet tal-bniedem jgħid dan il-Moviment. Sa dan it-tant il-grupp Leb rispett li l-ġejjieni qabbel lill-Malta mal-Irlanda. Dal-grupp qal li wara li fl-Irlanda daħal id-divorzju f'temp ta' 10 snin il-każijiet ta' divorzju żdiedu għal 100%. Qal ukoll li bid-divorzju fl-Irlanda żdiedu b'400% l-każijiet ta' koppji koabitaw. B'risposta għal dan il-Movement Stand Up qal li mhux id-divorzju li jkisser il-familja imma d-diversi realtajiet soċjali u kulturali li l-Movement jgħid li għandhom ikunu indirizzati bħala parti minn pjan nazzjonali favur il-familja. Stand-up jgħid li d-divorzju għandu jiddaħħal bħala parti mill-liġijiet ta' Malta biex jagħti drittijiet u jpoġġi dmirijiet fuq dawk li jkun sabu l-imħabba mill-ġdid wara li l-ewwel żwieġ ikun falla.